Il-kunċert bla ħlas li kienet tat il-kantanta Christina Aguilera fuq il-fosos tal-Furjana sewa lil pajjiżna €1,000,000. Dan kien konfermat f'rapport qiebes li sar mill-Awditur Ġenerali illi analizza il-Europride tas-sena li għaddiet. Skont ir-rapport tal-NAO, it-tim tal-kantanta internazzjonali tħallas €300,000 u €700,000. Apparti minn hekk inħarġu ma' €77,000 għal żewġ iljieli f'lukanda. Dawn il-ħlasijiet kienu mħallsa mis-segretarjat ta' Rebecca Buttigieg. Ir-rapport tal-NAO jitfadawl fuq il-mismanagement enormi li karatterizza l-ġimgħa sħiħa tal-Europride. Fil-fatt l-awditur appella b'saħħa trasparenza fl-użu ta' fondi pubbliċi. Din l-analiżi titfadawl fuq il-fatt li n-nefqa għal-Europride marret over budget bi kbir. Inizjalment il-gvern kellu jonfoq €2.5 miljun, iżda effettivament in-nefqa splodiet għal kważi d-doppju b'4.6 miljun euro. Fl-aħħar l-awditur insista wkoll li jkun hemm aktar kooperazzjoni min-naħa tal-gvern f'dawn l-investigazzjonijiet li jsiru mill-uffiċċju tiegħu.